F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Is-sena tajba minn ftit oħra ser jibda prime time tal-lejla, il-lejla l-mistiedna tiegħi Carmen Tedesco. Meta tisma' isimgħu kunjoma mill-ewwel taħseb u tiftakar fl-ikel bnin. Carmen tatna 12 pubblikazzjoni differenti kollha kemm huma mimlijin riċetti mill-iktar ikel bnin. Carmen kellha l-professjoni ta' għalliema u fil-fatt tal-iktar minn 20 sena kienet kap ta' skola. Il-lejla nitkellmu fuq dawn l-esperjenzi, apparti minn hekk ukoll nitkellmu fuq il-fatt li Carmen dalwaqt iċċelebra l-birthday. Il-lejla jirnexxieli niskopri kemm ser tagħlaq żmien, però fuq kollox x'inhu s-sigriet biex tal-età tagħha teqpa' tidher daqshekk tajjeb kif ukoll b'karattru daqshekk sabiħ. Niltaqgħu ma' Carmen minn hawn u ftit ieħor għax prime time jibda issa. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Whole Earth Organic Refreshing Drinks. Sparkling thirst quenchers bursting with flavor. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. United Colors of Benetton. Flexis Fortify. Għas-saħħa kompluta tal-ġogi tiegħek. We are Cosmopolitan Developments. Experience life with Bridgepoint. OK Home. Is-sara tat-tajba u nilqakom għal prime time illum il-ħamis 8 ta' Ġunju ma nafx intom, però llum għalkemm il-ħamis għalija tinħossu qisu tnejn għax peress il-bieraħ kienet festa pubblika nibda nħawwat il-ġranet. L-aħbar it-tajba hija li għada l-ġimgħa u jerġa' jibda weekend ieħor u la jkun il-weekend aħna nkunu qegħdin nwaslulkom trasmissjoni speċjali ta' prime time kollha kemm huma ffilmjati fil-Gżira ta' Sqallija b'mistiedna differenti miegħi filmati ta' sbieħ li qabdu klabtit li litteralment tippakkja l-bagalji u tmur għal-vaganza. Wasal il-ħin biex illaqakom mal-mistiedna tiegħi lejla meta tisma' isimgħu kunjoma mill-ewwel tiftakar fl-ikel bnin. Nilqa' miegħi lil Carmen Tedesco. Hello Carmen, kif int? All right, tajba, grazzi, inti tajjeb? Jiena tajjeb, grazzi tal-li aċċettajt l-istedina. Grazzi tal-istedina. Il-qajtek bil-mużika. Marija l-Maltika. Eżatt, kif tismaħħa mill-għodda bad kanta maħħa. Eżatt, inħobba antika di, għata mill-antiki. Takkomoda ruħek, isma' kan kurzita, jgħid tkun fil-kċina u tisma' kanzunetta li tkun tafa. Tinta fat kanta maħħa jew le? Ivan, kanta, da sigur, le, nkun irridejjem background music. Jew mużika, jew kellha television u nażel xi stazzjon fejn nisma' mużika wkoll. Għax mużika u television dejjem kumpanija u ġvera. Eżatti. Tradizzjoni tagħna li nirreġistra kull min jiġi hawnhekk. Mela, għandi bżonn ftit dettalji. Iva. Isem ikun jom? Carmen Tedesco. Carmen Tedesco. Wasal li għal-widnejja li dal-waqt il-birthday. Iva, x-xar id-dieħel. Meta tiċċelebra? Mal-ġurnata nazzjonali Franċiża, Bastille Day, l-14. L-14 ta' Lulju. U s-sena ta' twelid? 1948. 48. Iġifieri ħatala 70. 75. Mela. 75 Alla jbierek. Grazzi. X'inhu s-sigriet biex ta' 75 teqpa' b'dil enerġija u b'did-dera? M'għandi l-ebda sigriet. Tgħix tajjeb, tikol tajjeb, tevita l-istress u l-ansjetà, naqra eżerċizzju, mixi u hekk, u tħares lejn il-ħajja b'ċertu pożittività. Ma tix tara l-ikraħ tipprova twarbu. Torqod tajjeb ukoll, importanti li torqod, li tieħu breaks ukoll li ikollok iċ-ċans li tistrieħ u tagħmel attivitajiet li tħobb tagħmel. Dik hija importanti ħafna. Carmen, inti kellek il-professjoni ta' għalliema. Żgur, mela. Għamilt kważi 20 sena kap ta' skola, le? Kap ta' skola 12, imma fl-amministrazzjoni bħala assistent kap, imbagħad kienu 8 snin, għala jagħmlu 20 sena sewa qed tgħid. Ilek kważi 15-il sena issa l-irtirajt? Le, mhux 15, għax ħadd sena extension imbagħad kienu qed jagħtuna nistgħu nkomplu wara 60, jiġri bqajt sa 61. Kont se nagħlaq 62 meta kont se nispiċċa. Ftit iktar minn 10 snin mela? Żgur, mela 13 sena kważi. L-iskola timmissja?
U ħafna. Issa isni qatt ħanajt il-verità. Imma fil-bidu l-ewwel ftit snin kien naqra diffiċli. Naħseb kull min jaħdem fl-edukazzjoni u jkun fiskejjel ma' tfal, tkun isek programmat għal-rutina tal-iskola. Feċi, meta rajt fil-ħodu ma li jisiru 8-8 bħalissa kiku qed iddoq il-qampina ħalli jidħlu tfal. Il-ħin tal-10 meta jkollhom il-break, fin-nofsija meta jkollhom il-break liħor, il-ħin meta se jispiċċaw fis-satej u nofs. Moħħok jibqa' jimraħ fuq dawk il-ħinijiet. Ġifieri kelli l-ewwel sena li kienet ma kienx sena tajba, moħħ il-ħin kollu kien fuq l-iskola. Darba kont irrakkuntajt li meta tgħaddi meħdej skola u kont tisma' l-qampina tal-break. U tfal. Nostalġija kbira. U l-ħna ta' tfal, jisom mużika kienu jkunu għalija. Għadni sissa ta' nkun għaddejjem il-ħidej skola u jkun il-ħin tal-break, nieħu vera gost ngħid ara naqra xeħlew. It-tfal li taħdem ma' tfal huwa xi ħaġa speċjali ħafna. Il-ġenerazzjoni tal-futur, Karm. Min jaf kemm tiltaqmek studenti? Issa kullimkien. Ġili, peress ikun għadda żmien, ikunu nbidlu, speċjalment ikunu nbidlu ħana l-klima, it-tfal li kienu meta kont fil-primarja, jiena bħala kap ta' skola kont fil-primarja 12 sena, għala tfal hemmhekk sa 10 snin, 11 sena jibqgħu magħna. Ara dawk meta konna fil-sekondarju, junior ICU u sixth form, dawk mod ieħor għax it-tfal ikunu 15, 16, 17, allura ishom ikunu nbidlu u tibqa' tarafhom. Imma żgħar ma tarafhomx. Allura ġieli tkun qiegħda x'imkien ftit ilu ġo taxi. Id-driver qal li inti kont il-madim tiegħi. Għatlu, minn inti bdejt nħares lejn, ħannara dan. Malla għalli jismu, għatlu da żgur, għatlu inti kun jomok, hekk. Umbat tiftakarhom bl-isem u bil-kun jom. Blaħwa kollox. Għax fil-primarja dak li għandek fil-primarja, mux qed ngħid skejl oħra ma jkunux, imma fil-primarja issir taf anke l-ġenituri sewwa. Għax jiġu iktar ta' spiss, iktar ikun hemm forsi attivitajiet u jiġu jattendu għalihom. Allura issir tafhom sew. Allura tkun tafhom bil-kunjom u bin-nannit u bit-tzid kollox. Karm, b'kollox inti ppubblikajt 18 il-pubblikazzjoni. Le, mhux 12. 12 il-pubblikazzjoni. Imma kien hemm oħrajn fejn kelli sem, forsi kien hemm dawk il-kodba tal-Community Chest Fund, kien ikolli kapitlu imma fihom dawk. Però jekk imorru lura fi żmien, Karm, qabel ma ppubblikajt l-ewwel ktieb, dom tittella u tniżżel. Għaliex, Karm? Ħanajdlek kien żmien Owen meta kont nagħllem, ma kontx għadni fl-amministrazzjoni, nagħllem. Żewġ tfal, skola, sixth form università, ir-raġel, id-dar. Iċċertu affarijiet ma tistax tagħmilhom. Kont nagħmel programmi tar-radju għax kont bdejt fuq ir-radju. Anke dak il-programm, però kont inħossni fil-bidu kien ibes ħafna għax li ma tkunx inti fid-dinja tax-xandir ibes ħafna, però kienu għamlu li kuraġġ ħafna u bdejt. Imma mbagħad meta is-semmija jibdew jgħidulek dat tarif li qed ittina, dawn ir-riċetti li qed ittina modifikati, oħroġhom minna ktieb ta' riċetti. Jiena kont ngħid iva, ma ġo qalbi kont ngħid kif jista' jkun, bilkemm nista' nlaħħaq bli għandi. Imbagħad għaddew numru ta' snin u jkun hemm li jibqgħu dejjem jgħidulek u jkollok xatt partikolari li darba ċempletu qed li kemm seddum tgħaddi żmien bina meta ġej. Hekk qalt. U Alla jafrila kont qed nagħmel programm ma' Susan Malvejni. U dak il-ħin qalt li Carmen qalt li ara ilek tgħidilhom inti li semmija li se toħroġ il-ktieb. Qalt li immissa tajjeb naħseb li twedhom. Kelli wedhom dak il-ħin. Daqshekk imbagħad weda ma tistax tmur lura. Fattarta. Imma xorta waħda kienet esperjenza fil-bidu tkun naqra tal-biża' kelli lajnuna tar-raġel tiegħi li kien perfezzjonist ħafna u l-Fred imma kien. Kieku ma kienx żgur li ma kienux joħorġu għax ġifieri jiena rajt jiena ħalli nipprova, nikkrea, nimmodifika, mbagħad hu kien jiġi jieħu ritratti, nagħtih l-iskript kif ikun imħarbex, ġieli ħafna drabi miskin jiġi lura li hawnhekk xi ktib ta' hawnhekk xi ktib ta' x'affarijiet ikunu maġla, imma kollox kien fidejh. Imbagħad hu kien jikkontattja l-dana u l-printers, u qabel il-printers ikollok x'jgħidulhom bħalissa l-proofreaders. Il-proofreaders biex ovvjament ma jkunx hemm żbalji. Da żgur dak konna fitti ħafna aħna biex noqogħdu Kien jaħdem ħafna Wilfred imma. Ħafna. Dak kien kull fejn imur iġor anke biex insifru kien xtara netbook, ma nafx jekk tiftakarhomx il-netbook isom tablet. Isom tablet. Naħseb kienu qabel it-tablet huma ġew biex meta nsifru
ikun jista' joqodlu eżatti fuq il-mejda tal-ajruplan ħalli ma jaħlix ħin. Biex ikun jista' jkompli jaħdem. Jaħdem u jikkoreġi. Mela mhux full time kien iktar minn full time miegħek. Fuqhom ġifieri il-ħin kollu l-spare time tiegħu u kien jieħu gost jagħmilhom ġifieri ma kienx ħaġa li jgħidli u fiktar jiena kultant kont ngħidlu kemm saddu mistaqsini. U ġifieri kont ngħidlu daqshekk, m'hemmx iktar kotba se nieqfu. Karm, mit-tfal jew min-nepotijiet xi ħadd mexa fil-passi tiegħek fil-kċina? It-tnejn isajru, it-tfal, jien għandi tifla u tifel, it-tnejn li huma kemm il-kbira fjawna anke David iż-żgħir. Issa għandi anke nepotijiet illi hemm tnejn minnhom li naħseb se jibdew il-linja tifel minnhom, tifel minn ta' David, tan-nofs, Ben, u iż-żgħira ta' Fjona Lara. U jagħmlu ċertu affarijiet għadhom żgħar. U hekk ngħidulhom naħseb dawn tajjeb li tiggerjawhom fil-fatt waħda minnhom bħala choice għax qiegħda f'Form 3 għażlet hospitality, pereżempju dik tagħmlilna s-sushi tal-met waħedha biex ngħidlek. Li mhux faċli ħafna biex tagħmlu hemm proċess naqra komplikat. Żgur li mhuwiex. Jiġifieri u tagħżillek l-aħjar affarijiet, l-aħjar ingredjenti ta' meta se tmur tixtri. U tkun taf tikkombinhom. Iva. U kultant anke it-tifla tiegħi tgħidli kitmur magħha dik biex tixtri għas-sushi tgħidli lesti se tnefqek sew. Però mbagħad jiġu tajbin ħafna. Allura jkun investiment f'dak il-każ, Karm. Ekku, għax jista' jkun illi miexja lejn dik it-triq, speċi tinkoraġġiha. U tan-nofs ta' David Ben per eżempju, jagħmel il-pancakes u l-crepes, il-ġmil, il-biraħ kienet ġurnata minnhom li għamlilna l-lott mhux ħażin. Għastaf inti sew Karm ukoll l-ewwel ma tolqot lajn. Tolqot lajn u jrid ikollok vera dik li mħabba lih biex tagħmel ċertu affarijiet. Però inti wkoll temmen li kulħadd kapaċi jsajjar. Iva, ħanajlek illum il-ġurnata l-assista tajt għadna fi żmien meta laqqas kienu konna kodba tar-riċetti, illum il-ġurnata tiftaħ kwalunkwe ħaġa online kemm insibu fuq l-internet. Vera li trid toqgħod attent x'tażel ukoll għaliex mhux kollha se jkunu tried and tested ħanajdu hekk. Imma għandek xelta li trid int tista' tażel u titgħallem tibdew b'affarijiet li huma sempliċi. Affarijiet li se ssib anke l-ingredjenti tagħhom hawnhekk ma jridux ikunu affarijiet li fejna fjena trid tmur iddur f'xi ħanut speċjali. Ġifieri l-għażla u tibda bil-mod bis-sempliċi ħalli jkollok suċċess u la jkollok suċċess imbagħad tkompli għal affarijiet. Tagħmel il-kuraġġ. Karm, jien vera ħadd gost li ltqajna llejla ħanawguralek il-birthday tajjeb. Grazzi. ċelebrazzjonijiet mill-isbaħ. Għandi ftit rigali żgħar biex nuri apprezzament tal-li ġejt tiltaqa' miegħi llejla. Fil-fatt grazzi għal Redel mara lik għandna lifjen frott il-baħar żgur li taf kif tikkombinhom mal-iktar ingredjenti favoriti tiegħek biex toħroġ dik it-toma hekk perfetta. Grazzi għal jogiti. Minn hawnhekk ħatitlaq ukoll b'ħafna tomit tajbin. Issa li saħan it-temp xarba friska m'hemm xejn isbaħ minna. Tista' tgawdih il-jogiti fil-format tradizzjonali jew nkella f'format ta' xarba friska f'dan it-temp issa li saħan. Grazzi ħafna u l-komplament tas-sera tat-tajba. Tanti ħolilek Owen. Lilkom it-telespettaturi nħeġġixkom biex teqgħu hemmhekk ħammorru għal waqfa żgħira ta' riklami kif niġu lura ħajkompli prime time. Eqgħu hemm. Il-ħajja impenjattiva u tipprova tlaħħaq ma' kollox taf tkun sfida. Speċjalment b'enerġija baxxa, b'xorti tajba hawn Berocca. Ippakkjat vitamini B u C u minerali essenzjali oħra. Pruvati xjentifikament li b'mod naturali jistimulaw l-enerġija u jgħinuk tagħti prestazzjoni mentali aħjar. Berocca ma fih stimulanti artifiċjali, kafeina jew zokkor. U ftakar, grazzi għal vitamini ta' Berocca issaħħaħ is-sistema immunitarja. Essenzjali għal dan iż-żmien. Berocca. Feel energized. The new Molicare Premium Lady Pants. Discreet underwear feeling and top sheet treated with aloe vera. All-round protection with cuffs. Also available as pads. The new Molicare Premium Lady Pants and Pads. The Kolyosh Greek yogurt has a natural, gentle and creamy taste. It is a high-protein, refreshing snack. Kolyosh Authentic Greek Yogurt. Mini skirt on, dip my body in glitter. Platform sneakers, all the boys want a picture. 2 foreign cars, I make rich look richer. Save your breath, baby, I'm not going home with y'all. Esprit, level 1 at the point. Kun, food products free from flavor enhancers, made with quality ingredients. Kun.
Made with love. My skin has always been on the dry side. I feel like everyone has better skin than me. I feel like my skin is a lot more juicy. OK Home summer sale throughout June. OK Home. Bring life to your home. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Għal 5 sena konsekuttiva, il-Ministeru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża qed iniedi l-kampanja Saving Our Blue. Din is-sena wieħed mill-għanijiet u l-inqajmu kuxjenza fuq l-importanza tal-użu tar-refill stations li huwa mod alternattiv u aktar sostenibbli biex jiġi evitat il-plastik li jintuża darba biss. Fis-suq insibu diversi prodotti differenti bħal ilma, prodotti tal-ħasil, aġin, ħelu u ħafna oħrajn li huma allokati f'diversi postijiet u negozji fejn wieħed jista' jieħu miegħu kontenitur jew fliexkun li jista' jerġa' jintuża u jimleħ bil-prodott li għandu bżonn. B'dan il-mod inkunu qed innaqsu l-użu tal-plastik li qed jagħmel ħafna ħsara lill-ambjent marittimu. Dawn ir-refill stations qed isiru aktar popolari ma' żmien. Dan għaliex wieħed qiegħed jelimina li jixtri aktar kontenituri bla bżonn u jerġa' jagħmel użu mill-kontenituri li diġà jkun xtara. Huwa importanti li dejjem iġġor miegħek fl-ixkun tax-xorb, speċjalment issa li ġej is-sajf u nafu li tagħmel ħafna sħana. Ħalli bekk tkun tista' terġa' timla l-fliexkun tiegħek. Bekk tkun qiegħed tnaqqas milli tixtri fliexkun tal-plastik li jintuża darba biss, tifranka l-flus u tevita skart bla bżonn. Kif semmejna aktar kmieni, insibu wkoll refill stations ta' xi prodotti tal-ħasil bħal diżinfettanti tal-art, deterġenti tal-ħwejjeġ u anki prodotti oħra biex wieħed jinħasel bihom. Meta wieħed ikun sejjer jagħmel din ix-xirja, għandu jieħu miegħu kontenitur kbir jew lanet fejn jista' jerġa' jimla fihom minflok jerġa' jixtri ġdid. Bekk tkun qiegħed tnaqqas il-konsum tal-plastik li jintuża darba biss. Tevita milli jkollok kontenituri u lanet żejda ġewwa darek u kif ukoll tkun qed tagħmel il-parti tiegħek biex ikollna ambjent aħjar. Barra minn dawn l-eżempji li semmejna hawn negozji li jaċċettaw li tieħu miegħek kontenitur blatu biex titfa' fihom l-ikel tal-kwart bħal ġobnijiet, priżet, żjut u dips biex tużhom bħal alternattiva tal-boros jew cling film li ma jkollhom l-ebda użu wara li tlesti minnu. Biftit ħsieb u sforz, meta tkun qiegħed tagħmel użu minn dawn l-alternattivi tar-refill stations, tkun qiegħed tibbenefika int personali kif ukoll l-ambjent ta' madwarna. Qabel inħallikom il-lejla nfakkarkom li bħalissa għandna kompetizzjoni għaddejja flimkien ma' Whole Earth Sparkling Organic Drinks li biex tipparteċipaw fiha faċli ħafna f'dan il-ħin waqt li nkun qiegħed nagħmel dan l-appell. Tridu taqbdu l-mobile tagħkom u teħdu ritratt tal-screens tagħkom. Tibatuli dak ir-ritratt permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi jew inkella Instagram u grazzi għal Whole Earth Organic Sparkling Drinks il-ġranet li ġejjin issa li saħan it-temp tkunu tistgħu tgawdu xarbit friski grazzi għal Whole Earth Organic Sparkling Drinks. Ħudu ritratt tal-iskrin tagħkom issa u batuli biex tkunu qegħdin fiċ-ċans li tkunu intom ir-rebbieħed. Nirringrazzjakom bil-qudiem tal-parteċipazzjoni. Jien nawguralkom il-kumplament tas-sera tat-tajba, grazzi tal-li kontu miegħi. Għada iktar episodji speċjali ta' Prime Time minn sqallija. Sa dan it-tant il-weekend it-tajjeb. Saħħa. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Whole Earth Organic Refreshing Drinks. Sparkling thirst quenchers bursting with flavor. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Esprit. Flexis Fortify. Għas-saħħa kompluta tal-ġogi tiegħek. We are Cosmopolitan Developments. Experience life with Bridgepoint. OK Home. Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Privé Hairdressing. Oriental.
Eva Garden. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.